Mela, dej għandi l-toni u kif inti ton. Bil-qasab warajna. Propjament għaliex rid nistaqsik. Il-qasab. Jista' jgħinek tilqa' minn xi affarijiet minn xi elementi mis-sħana, mir-rieħ, jien naf. Il-qasab minnu nnifsu. Fil-għeliq eżempju jintuża bħala windbreaker. Jiġri dak l-ewwel konsept. Fid-djar, ħafna drabi jintuża biex inaqqas l-isħana minn ġewwa. U barra minn jekk jipproteġi l-bibien, jekk għandek bib tal-injam, eżempju, itnaqqas l-isħana kważi b'90%. Għax inti sistema tal-qasba taħdem bħala convection oven. L-arja iddawara minn wara u titlal fuq u toħroġ minn ħasira stess. So, jipproteġilek il-bib. Jipproteġilek u fuq ġewwa bil-figur bit-testijiet, qed nitkellem mod xjentifiku. Tnaqqas il-konsum tad-dawk kważi bej 50-60%. Ġifieri in itself ħasira, il-ħasira hija element ta' eko kontribuzzjoni in itself. Lill-soċjetà. Issa, apparti imma hekk bħala l-qogħ mid-dilu affarijiet hekk, imma użu ieħor għall-qasab huwa sostenibbli. Jekk tara l-istorja minn meta ġiet l-ewwel pjanta, l-ewwel stem ngħidu aħna tal-qasab, ħed ngħidu fi żmien l-Arab. Il-konsept kien ferm differenti, ġifieri pratikament kien jintħawel madwar ix-xtajtiet biex meta jkun ġej l-għadu jaħseb li hemm aktar armata milli fil-fattem. Mbagħad il-konsept baqa' jinbidel fil-fatt anke fil-Vanġelu nsibu San Pawl jagħmel it-tinet, insomma llum il-ġurnata ix-xjenza bidlet ħafna l-konsept tiegħu fil-fatt mill-qasba nistgħu noħorġu l-enerġija, nistgħu noħorġu il-gass minnha, jista' jsir compost. U fl-antik meta niftakru n-nannit kienu jmorru jaqtaw il-qasab biex jieħdu il-pjuma biex iskun ornament. Grazie, Ton. Jalla l-qoddim, għate għodjar nerġaw nitkellmu daqsxejn fuq l-qasab għax. Jekk tibda titkellem fuq dal-konsept ma tiqafx xejn għax tant kemm hemm affarijiet. Jiġifieri ngħidlek il-fetan ħaġġeġ in-nies li tipu jiggugljaw ħalli jaraw x'benefiċċji għandu dan l-element naturali li huwa pjuttost Malti. Għax issa huwa ndiġi u ħassra ngħidulu invażiv, għax fil-fatt da jista' jintuża bħala riżorsa naturali għal gżejjer Malti. U jikber malajr. U jikber malajr.